Fil-binja tal-Fondazzjoni Ġanantit f'Ħaltarxin ġie ffirmat ftehim ieħor ta' appoġġ finanzjarju bejn il-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal u l-istess organizzazzjoni li għal dawn l-aħħar 17-il sena għenet familji f'riskji ta' faqar u esklużjoni soċjali. Għaldaqstant il-Gvern qed jerġa' jġeddet is-sosten tiegħu ma' din l-organizzazzjoni waħda minn ħafna li jaħdmu fil-qasam soċjali bħala investiment ieħor qawwi favur dak l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. Mela l-Episkopo kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni li s-sena li għaddiet offrit għajnuna lil 230 familja sostniet li permezz ta' dan il-ftehim se jkunu jistgħu jkomplu jifirxu s-servizzi tagħhom mhux biss lill-familji, iżda wkoll lill-anzjani li jkunu għaddejjem minn mumenti ta' solitudni fost l-oħrajn. Ħafna drabi daw il-familji ikollhom problemi komplessi, ġifieri mhux ġast il-problema waħda li jiġu għaliha, ikun hemm ħafna iktar u hekk is-social workers jgħinu biex naraw kif nibdew nimxu bil-care plan bil-pjan biex dawn itejbu s-sitwazzjoni tagħhom, isibu stabilità fil-ħajja tagħhom. Il-Ministru responsabbli Michael Falzon għalli aktar kemm għadda żmien aktar issaħħu relazzjonijiet ta' bejn il-Fondazzjoni u l-Ministeru fil-waqt li twessa l-operat tal-organizzazzjoni u kompla jgħid il-fondi li jingħataw għal dawn is-servizzi qatt huma biżżejjed u għandhom dejjem jibqgħu jiġu xprunati. U importanti li mhux dan il-ftehim biss dan huwa ftehim li qed naraw jiġġedded għat-tielet darba kemm in dan il-Ministeru mal-Fondazzjoni San Ġanantit huwa ftehim li jfisser ħaġa waħda, investiment fis-soċjetà tagħna biex hemm investiment ikbar milli tista' tagħmel minn dak li tagħmel fin-nies tiegħek.